Il-ġimgħa filgħaxija l-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Kerin Grech li nqatlet kawża ta' splużjoni li seħħet minn pakket bomba li ntbagħat fid-dar tal-ġenituri tagħha f'San Juan. F'diskors illi jagħmel quddiem il-monument f'San Juan li jfakkar il-memorja ta' Kerin Grech, il-Prim-Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat qal li huwa dofer tagħna l-Maltin li nsellmu l-memorja ta' Kerin Grech li kienet vittma tal-intolleranza. Żied jgħid li qtil tagħha u ta' Raymond Caruana ħasat lin-nazzjon kollu. Il-Prim-Ministru sostna li bil-qtil krudili tagħhom waslet biex żdiedet it-tolleranza politika f'pajjiżna fil-waqt li qal li delitti bħal dawn m'għandhom qatt isiru. Il-Prim-Ministru temm jgħid li għandha ssir ġustizzja ma' dawn iż-żewġ familji u appella u esprima t-tama biex bil-liġijiet il-ġodda ta' pajjiżna ikun hawn min jista' jgħaddi informazzjoni ġdida dwar dawn iż-żewġ delitti. Fit-tmiem ta' din iċ-ċerimonja, Prim-Ministru Joseph Muscat, Missier Kerin Grech, Edwin Grech, Anton Cremona mill-Kummissjoni Kerin Grech, Amministrazzjoni tal-Partit Laburista u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, ippreżentaw fjuri quddiem il-monument li fakkar lil Kerin Grech. Wara fil-Knisja Parrokjali ta' San Juan it-telet quddiesa li tfakkar il-memorja ta' Kerin Grech immexxija mill-Kappillan ta' San Juan, Emmanuel Abela.